Niftakar fi żmien meta konna morru nixxemxu, niddelku biż-żejt u bil-ħal. Konna nagħmlu taħlita, nintefgħu ġurnata hemm, nitbasktu, l-ewwel nara quddiem, mbagħad wara ftit nara wara, mbagħad nara quddiem, illum. Laqas toħlom li x'għamel xi ħaġa bħal dik, jekk jarek tagħmilha xi ħadd kważi kważi għelek di telqet. Dr. Ġerwana Delija ħad tkellimna dwar il-ħsara tax-xemx u l-kura li għax għalkemm sfortunatament sirna konxi. Xorta, id-danni saru, id-danni saru dak iż-żmien li kienu jagħmlu l-ħallu ż-żejt ħafna drabi. Jien niftakar imur id-dar kważi kważi bil-boċċi kemm kienet toħodna, mbagħad nitqaxxru ma kienet parti mill-rutina li tmur ix-xemx titqaxxar. Ma konniex nirrealizzaw li hemm xi ħaġa li hija daqshekk ħażina, nitkellem dwar 10 snin ilu. Kont ikun teenager. Mela. Issa konna mentalità differenti, mentalità li noqogħdu ħsib mix-xemx, mhijiex daqshekk kofja, mhijiex daqshekk kawti għaliex hija kampanja pjuttost moderna. Naħseb il-kampanja bdiet l-Awstralja meta kien hemm ħafna nies biondi li marru joqogħdu hemm ġo climate, ġo klima sħun ħafna. U dawn in-nies il-ġilda tagħhom ma kienitx adekwata għal dik it-tip ta' ġilda għal dik it-tip ta' klima. Pereżempju tara l-Afrika li jgħixu dejjem fix-xemx il-ġilda tagħhom hija ħafna iktar adattata. Imbagħad hemm range sħiħ u minn hemmhekk bdiet minħabba l-emergence tal-skin cancer tal-melanoma. Però illum nista' nitkellem fuq melanoma naħseb. Iktar tard sa jkollna biżejjed fuq il-kanser. Ma nitkellem fuq forsi xi ħaġa xi kultant meta n-nies ngħidulhom għamel is-samblok, għamel is-samblok. Jgħiduli imma l-menu waqt li qed jipproteġi ruhom anka kontra l-melanoma. Ikunu qed jipproteġi ruhom ukoll u jgħinu naqal vanità tagħhom għax ix-xemx tagħmel ħafna iktar ħsara milli sempliċi mhux sempliċement milli sfortunatament skin cancers. Fil-fatt ħa naraw anke xi ritratti ta' affarijiet li kulħadd jaf x'inhuma, min ibda mitbajja. Naħseb kull jum, jekk mhux kull sija jiġi xi ħadd jikkomplejnja fuq daw it-tip ta' dbajja tax-xemx. Ngħidulhom dbajja tal-età, ngħidulhom dbajja tax-xjuħija, ngħidulhom x'ngħidulhom fl-aħħar mill-aħħar huma dbajja li jsiru minħabba il-ħsara li jagħmel il-UV li huwa tip ta' raġġi li tipproduċi x-xemx fuq il-ġilda. Ovvjament ftit minnhom jistgħu anke jibqgħu sejrin għal affarijiet iktar seri kif dan, però apparti minn hekk jekk aħna vera nirridu nidru sbieħ, irridu nibdew mill-iktar ħaġa sempliċi. U x-xemx mhux dbajja biss tagħmel, ix-xemx tidħol ġol l-ġilda u traqqaqha u tagħmel ħafna ħafna ħsarat u ħafna linji fini. Li ara kemm il-darba tkellimna fuq kif neqirduhom, però għalmenu ħsibna llum nurukom affarijiet li huma ħsara diretta ta' xi. Id-dinja relata age related le da tip ta' rit, pereżempju dar ritratt li naraw. Ma mhux l-ewwel darba narah fuq nisa ta' 40-45 sena. Minħabba l-ammont ta' xemx. Kienu jgħidulhom sun worshippers. Jiġu l-ġilda qisha pruna. I mean, u tibqa' testendi flon fid-dekolleté fl-idejn u l-aħħar darba fil-fatt konna tkellimna wkoll fuq l-idejn. Kif nara wara, dak kull parti tal-ġisem pratikament li hija esposta l-ħin kollu għax ħafna mill-areas l-oħra nattuhom. Fil-fatt id-damage tax-xemx jidher qisu litteralment bil-marki tal-ħwejjeġ anke l-idejn jibqa' jestendi fuq lid sal-minkep u again, l-on skont kemm tikxef din il-parti, kien hemm ritratt interessanti ħafna darba minnhom jiġri fuq l-internet fuq segretarja li kienet taħdem ġo uffiċċju fuq qed minn dawn l-skyscrapers bil-ħitan tal-ħġieġ u għamlet xi 20 sena wiċċa dejjem naħa minn wit naħa ta' wiċċa dejjem lejn ix-xemx u naħa l-oħra tħares il-ġewwa. Ara hawnhekk qed nuru xatt famuż Giorgio Armani fil-fatt. Li għandu ħafna minn dan id-damage. Ekko. Però sinonimu ma' dat tip ta' kulur Giorgio Armani li jgħix fis-sam bedżek dak it-tip. Italjani vera jħobbu naħseb jidru hekk xi kultant, però il-mentalità qed tinbidel ħafna ra dinja xi ħadd żgħir. I mean, ċertament mhux xi ħadd. Ovvjament iktar ma jgħaddi żmien, iktar ma tikber, iktar ħadd tidher iħsara li tkun saret, però irridu nibdew minn issa inut li jiġu ta' 55 sena, 60 sena tipprova tista' għalhekk ħanuru wkoll x'nistgħu nagħmlu, però jiena dejjem nenfasizza jħassra biex ikollok
jiena nirrid il-klijenti li jiġu 10 snin oħra jgħiduli minalla tliek u minalla għamiltek u minalla ħadsib hekk għax jisu konna armata tal-ġilda sabiħa u fl-istess jiena qed nipproteġu ruħna minn affarijiet iktar seri. It-trattament li ħanitkellmu dwaru ħanitkellmu dwar mod kif nistgħu naħuhom dawn il-brown spots. Issa dan mhux xi ħaġa li jsir bħalissa. Għax it-trattament stess, eżatt, huwa xi ħaġa li waqt li qiegħda tneħħi minn dak il-pigment li jkun ġi produċut b'ammont iktar ogħla minħabba fil-UV, huwa wkoll in a way qed jesponi xi ftit il-ġilda. Allura dan hu xi ħaġa li issir wara s-sajf. Meta x-xemx tkun naqset ftit minn dak il-sħana qalila u d-dawl kbir. U anka l-persuna l-iktar importanti li ma tkunx se tmur tqatta aktar ħin fix-xemx. Issa kulħadd qed jipprepara l-lif u għall-holidays u minn sejr cruise u minn ħajoqgħod jinkollu fuq is-sambed u minn ħajmurhem u minn hemm. L-effett tas-sambed huwa ħażin daqs l-effett tax-xemx għax din xi ħaġa li tisma' ħafna dwar. Assolutament. Daqshekk. Assolutament. Huwa UV pur il-maġġoranza. Ġieli jiena tant jinkontrihom li laqqas biss dwar li nafu għalli l-UV, l-UV, kważi, qed tieħu UV puru. Pratikament, fil-fatt hemm polemiki kbar barra minn Malta biex ma jħallux persuni taħt 18-il sena jużawhom għax huwa illegali tagħmel ħsara litteralment insomma. Ta' Sara li tista' tkun ukoll ovvjament tal-ħajtek imbagħad. Żgur, hawnhekk ara rajna li sar chemical peel kemm inna nitkellmu. Sar l-ewwel preparamenti jitattew l-għajnejn l-ewwel isir jiġi miżbuħ laċtu u mbagħad rajna li ġi sprejjat xi ħaġa li taħdem kontra laċtu li litteralment inneutralizza. Huwa proċess li hu ftit minuti, xi ħaġa li tittiġi repetuta, però fejn ikun hemm dawk id-dbajja il-complexion tiġi iktar uniformi, tiġi minn kannella ċar, kannella skur kollum kien peċi, jiġi kollu prattikament kulur wieħed. Però allura trattament jiġi affettwat fuq il-wiċċ kollu, mhux fuq dik l-area partikolari. Fuq il-wiċċ kollu. Da żmien it-tip ta' peels li nagħmlu mhumiex affarijiet li qaxxru l-ġilda, huma affarijiet li jirreaktjaw mal-pigment iż-żejjed. Ġifieri huma jisu intelligenti dan tip ta' għaġtu, mhux li qaxxar li kullum kien. I mean, bi żmien inqataw dak it-tip ta' affarijiet, avoli għan-nies għadhom jippretendu li ħadd itqaxxar il-ġilda. Huwa xi ħaġa dan f'dan il-każ ta' peel mhux m'aħniex qed nippruvaw nimprovjaw l-lejer ta' fuq tal-ġilda billi nneħħuh u nħallu ikber ġdid. Huwa billi nidħlu speċi ta' ġuċċellu li fejn huwa storja dan il-materjal. U ikun hemm reazzjoni li tneħħih, jista' tkissru. U xi ħaġa li tieħu ftit żmien, jiġifieri hemm perjodu ta' konvalescenza ngħidu hekk tal-ġilda, mhux xi ħaġa painful, jiġifieri mhix xi ħaġa. U meta tajli tieħu ftit żmien, it-trattament innifsu u ftit minuti bħal rajna. Però biex jagħmel xogħlu jieħu ftit ġimgħat. Mhux jiġifieri tagħmel il-ġimgħat ma tidhirx tajjeb iżjed biex toħroġ. Però sakemm tara r-riżultat tagħha ridet ftit ġimgħat wara xi ħaġa li jaħdem bħal kollox insomma, I mean mhux xi ħaġa istantanja, mhux ħadd mur id-dar u tara differenza. Mhux magic, kara dan huwa litteralment kif nagħmlu jiena, jiġifieri jinżebbaħ fuq il-wiċċ, mhux xi ħaġa ta' barra minn wara xi minuta tibda tħossu jiklok, sewwa, jisek titħok wiċċek, ovvjament ngħidulhom orbot idejk wara dar. Aha, tmissux speċi. Mbagħad jitneħħa. Mbagħad jitħalla ftit minuti u jew jintmesaħ b'alkali li jaħdem kif qed ngħid biex jinneutralizza laċtu jew jiġi sprejjat l-alkali. Hija xi ħaġa sempliċi ħafna, però kif dejjem ngħid, illum hemm hawnhekk biex infakkar in-nies jieħdu ħsieb biex ma jiġux dawk id-dbajja. Huwa faċli. U da żmien, pereżempju, jiena kulħadd jgħidli, imma rrid nagħmel il-moisturizer, mbagħad irrid nagħmel il-dak, mbagħad irrid nagħmel il-makeup, mbagħad irrid nagħmel is-sankri. Da żmien hemm ħafna ħafna prodotti li jiġu kollox maqgħud flimkien. Li hemm factor 50 pereżempju sunblock, flimkien ma foundation, flimkien ma' moisturizer, li filgħodu taqbad qishom compact bħalma tuża normali tagħmel minnu u jekk ħadd terġa' toħroġ mid-dar jew mix-xogħol u ħadd terġa' forsi fil-break ħadd tmur dawra tara
window shopping, terġa tagħmel ftit qabel ma toħroġ. Naħseb ħafna l-drabi li jiġri wkoll hija li sakemm ma nkunu sejrin nomu fil-baħar, ħdejn il-baħar, inti tajt u le x-xemx mhux se taffetwani. U naħseb hemmhekk tiġi n-negliġenza għall-fatt li għax u iva jien mhux pereżempju d-dar ħankun mhux kemm imur nixxi minn tal-ħaxix, mhux kemm nitlasa fuq il-bejt nonxor. Kollek jgħidulu. Dawn huma affarijiet li llum għadha fitgħadha l-effett isir. Eżattament. Jiena ngħix bis-samlok fis-saħħ meta mmur il-baħar, però meta ma mmurx il-baħar ħafna drabi ngħid issa mhux sejra nofsinhar u filgħodu ma nagħmilx. U xorta nispiċċa sal-aħħar tas-sajf kannella. Exactly. Fil-karozza u fil- is-samlok mhux bil-fors ma jħallikx tieħu tena. Ġifieri dik hija xi ħaġa li naħseb skont il-complexion tal-persuna, pereżempju jiena nagħmel 10-12 siegħa kuljum ix-xogħol ġo kamra mal-qas tieqa m'għandi, sfortunatament. U xorta nismar u bis-sunblock xi kultant ngħid toħodni anke ġewwa. Għax it-tip ta' complexion tiegħi hija waħda li naħseb tiġi sħana u nismar. Imma mhix dik daqshekk il-problema, il-problema huwa mhux il-kulur li tieħu, huwa l-ħsara li tisir minn ġewwa. Jiġifieri avolja, pereżempju jgħidu li għax ma jiġi kolli wiċċi abjad karti, ma jiġix abjad karti, jekk tagħmel is-sunblock jieħu ftit kulur, imma ma tkun qed tevit għall-menu kemm tista. Il-ħsara li tidħol ġewwa, fil-fatt is-sunblocks fihom qisu reflectors. Jekk toqgħod tistudjuhom qishom metal, trap ta' metal li jiġi fuq wiċċek biex hawnhekk qed naraw il-before and after ta' dawn. Daqshekk effettiv jiġifieri. Tajbin, kif qed ngħid, huwa xi ħaġa li jieħu żmien u xi ħaġa li tittiġi repetuta, però. U kemm repetuta, Ġoana? Skont il-persuna. Mhux xi ħafna ta' jiġifieri mhux ħaġa li tagħmel naftu żana drabi qed ngħidu tlieta erba' darbiet, ħamsa forsi. Xi kultant meta jkunu ħafna dbajja skuri, aħna nikkombinaw dak it-tip ta' treatment ma' treatment b'laser li f'tarf ta' sekonda jaħraqlek il-kulur ta' ċertu areas iktar skuri. F'dal każ pereżempju huwa iktar xi ħaġa li nittrattaw blazer milli. Hawn min jitwieled bin-nemex tajjeb, jiena niggustom. Imma mbagħad hawn min jgħidlek jiena jdequni għaliex joħorġu ħafna fis-sajf, jiġu kollox jistgħu jiġu ppruvjati, però ħafna drabi hija xi ħaġa li terġa' tiġi. Avolja il-pigments huma simili ħafna pratikament l-istess, il-mekkaniżmu ta' kull tip ta' teba hija differenti. Ġieli konna tkellimna fuq dbajja tal-hormones, pereżempju, ngħidulhom, li huma xi ħaġa li huwa diffiċli ħafna li titratta. Id-dbajja tax-xemx huwa leħfef. Issa sekondi waħda, skużani ħa waffek, kif ħadd tkun taf li persuna teba tagħha hija tax-xemx u mhux ta' hormones? Aħna narfuhom. Ħafna drabi jkun hemm mixture. I mean il-maġġoranza ta' drabi, pereżempju dbajja l-kbar li qishom mappa, qishom tara l-Afrika fuq moħħa u l-Awstralja fuq iċ-ċik. Dawk ħafna drabi jkun tal-hormones. Tax-xemx huma bħal dawk li rajna fuq id-dar. Naħseb kulħadd jaf kif jidru. In-nemex. Qisu nemex. Qisu nemex imma milli ma jkunx hemm mitwelid li kulħadd jgħid li Marelli das-sajf, għandi waħda dal-għodu għatli, f'sena ġrali hekk, li dawk huma tax-xemx ħafna drabi. Imma insomma dak huwa xi ħaġa li rridu nanalizzaw u naraw kif ħanitrattaw waħda u mhux l-oħra u eċetera. Però mbagħad għal tal-hormones s'sax dan it-trattament mbagħad ma jaħdex. Jgħin ftit, però jerġgħu jiġu. Jerġgħu jiġu għax hija il-mekkaniżmu huwa xi ħaġa kontinwa, mhux xi ħaġa li saret f'ġurna tal-baħar biex nispjega, volja mhux f'ġurna. Allaħar siġġi dejjem kollox f'daqqa. Imma huwa xi ħaġa li kontinwa tibqa' din dawn iċ-ċelloli jibqgħu jipproduċu, jisa' it-trigger huwa għal dejjem. Allura inti se tnaqqas il-kulur, però diffiċli twaqqafhom milli jaħdmu dawn l-inbirek ċelloli li produċu. Kemm għandek xogħol ikkomplikat ġewwa għaliex mis-suġġetti huma. Nibdew nintaqgħu ma' tobba li għandhom xogħol ħafna iktar komplikat. Mhux ikkomplikata dwejja. Jiena fortunata f'dejhom. Jiena verità qed nħossu suġġett li m'iniex ma nafx għax tant nibża minnu, tant anke nitkellem dwar nitkexkex li ovvjament m'iniex ferħana li ħanitratta aħna jgħidlek il-verità, però huwa suġġett attwali, proprju din ġimgħa hija Cancer Week, jiġifieri. Allura ħankunu qegħdin nitkellmu u nisperaw
li noħorġu wkoll ftit positive effect ukoll minnha li xejn affarijiet pożittivi wkoll. Dr. Delija nirringrazzjak mill-qalb. Grazzi, grazzi tal-kontribut dejjem tiegħek, interessanti, għamlitilna mhux biss il-mod u l-effett ta' kemm nistgħu ovvjament insibu trattamenti tajbin fis-suq, però mod speċjali noqogħdu attenti biex dak li jkun m'għandniex għaliex noqogħdu nirrikorru għand Dr. Joanna Delija, ma nqallu wix flus, ħalli nħallu għaj. Tajjeb, grazzi ġew.